L-Awtorità tal-Ippjanar ippubblikat linji gwida aktar ċari dwar kif wieħed jidentifika, jinterpreta u jitratta l-kuntest ta' Bini Skedat. B'dan il-mod se tingħata aktar attenzjoni meta jsir l-assessjar u jiġu determinati proposti għall-iżvilupp li jinsabu viċin ta' Bini Skedat jew monumenti. Villa Frere, li riċentament ingħatat l-ogħla protezzjoni ta' grad wieħed, id-Direttur tad-Direttorat tal-Ippjanar fih dan l-Awtorità tal-Ippjanar, Chris Borg, spjega li dejjem għandu jsir assessjar dettaljat fuq l-impatt tal-iżvilupp propost fuq il-bini protett u jiġu identifikati miżuri ta' mitigazzjoni li jistgħu jittieħdu b'rakkomandazzjonijiet mis-Sovrintendenza l-Wirt Kulturali. Malli l-kuntest jiġi stabilit, l-applikant jintalab jipprovdi inventarju fotografiku dettaljat lid-Direttorat tal-Ippjanar. L-iskop tal-polisija fil-waqt li nistabbilixxu eżatt x'inhu huwa l-kuntest u x'inhu huwa l-Bini Skedat u relazzjoni mal-kuntest tiegħu, nispjegaw ukoll il-kriterji li hemm bżonn jiġu adottati meta jiġu ittrattati applikazzjoni għal żvilupp fil-viċin ta' dal-Bini Skedat. U anke wkoll biex nagħmlu ċar anke għall-periti x'hemm bżonn jiġi mitlub biex jista' jsir assessment tajjeb ta' dawn l-applikazzjoni fil-viċinanzi tal-Bini Skedat. Kull ma jkun propost biex isir għandu jirrispetta l-kuntest tal-madwar b'tali mod li jitwaħħad mal-bini. Bekk nistgħu naħdmu b'moħħna mistrieħ illi mhux biss mela proteġejna l-binja imma anki il-madwar. Kull bini skedat għandu jittieħed fil-kuntest partikolari tiegħu, għalhekk l-ambjent tal-madwar huwa parti essenzjali tal-binja nnifisha. Il-kunċett li inti tipproteġi il-buffer zone kif il-poplu jista' igawdi dak il-monument jew dik il-binja hija waħda mill-iktar affarijiet importanti f'dak li huwa urban planning. Il-Ministru Aron Farrugia qal li dan huwa pass fid-direzzjoni tajba biex dak li għadda għandna mingħand missirijietna jiġi protett u jingħadda għand il-ġenerazzjonijiet futuri. L-iżvilupp intelligenti jfisser ukoll li nipproteġu bini li huwa skedat kif ukoll monumenti. Bekk flimkien mal-Planning Authority u l-Ministeru ħdimna fuq linji gwida ċari illi jgħinu lil case officers sal-bordijiet kif ukoll il-kummissjonijiet tal-planning biex jgħinuhom jaħdmu meta jiġu biex jiddeċiedu dwar żvilupp illi jkun hemm fil-madwar dawn is-siti partikolari kif ukoll monumenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.